Taħt Gvern Soċjalista l-ammont ta' persuni li qed jistennew post tal-housing tela minn 2300 għal aktar minn 3100, żieda ta' aktar minn 800 persuna. Ikkonferma dan is-segretarju parlamentari responsabbli mill-housing, Rodrigue Galdes, meta mistoqsim mill-ġurnalisti. Waiting list ta' 2300 minn sejra żball. Kemm tinsab il-waiting list illum il-ġurnata Mejju 2019? Għandna bħalissa 3100. U kienet jirrispondi għal mistoqsijiet fit tmiem konferenza tal-aħbarijiet li matula konferma li sissa ma tlesta l-ebda post ta' akkomodazzjoni soċjali mill-Gvern Soċjalista. Saħansidra ddikjara li hemm postijiet tal-Gvern li waqgħu lura sew fix-xogħol. Meta tippjanaw illi l-ewwel persuni fil-lista tal-akkomodazzjoni soċjali se jingħataw iċ-ċavetta tal-post? F'dak li għandu x'jaqsam ma' ċwievet jiena ma ħobbx inkun preżuntus ħafna. Hemm siti oħrajn li forsi qegħdin mat-time frame jew kellha xi ftit wara. Iffaċċjat mill-kritika li s'issadu ma tlestix post wieħed ta' akkomodazzjoni soċjali minn Gvern Soċjalista, Rodrigue Galdes kien sfurzat jiġġustifika billi qal li x-xogħol ma jitlestix millu mal-għada. Dan minkejja li l-Gvern issejlu 6 snin fil-poter, 6 snin li fihom żdiedu dawk li jorqdu barra jew fil-karozzi u familji sħaħ li m'għandhomx għażla ħlief li jorqdu f'garaxxijiet jew f'appartamenti ffullati.